Stimi proviżorji dwar il-prodott domestiku gross fir-reġjun ta' Għawdex jindikaw li matul is-sena li għaddiet Għawdex ikkontribwixxa 4.2% tal-prodott domestiku gross li jilħaq kważi 473 miljun euro. L-istimi tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-valur miżjud f'Għawdex żdied b'2% aktar minn Malta. Iż-żieda f'Għawdex kienet ta' 10.9% filwaqt li f'Malta kienet ta' 9%. L-NSO qal li bħal f'Malta kważi l-industriji kollha f'Għawdex irreġistraw titjib fl-2017 meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Joħroġ ukoll li matul l-2017 l-industriji kollha f'Malta irreġistraw żieda fl-impjiegi meta mqabbel mas-sena ta' qabel. L-ikbar żieda fl-impjiegi ġiet irreġistrata fl-industriji tal-arti u d-divertiment, tiswijiet fid-djar u fl-oqsma professjonali, xjentifiċi, attivitajiet tekniċi u amministrattivi brata ta' tkabbir li taqbes l-10%. Bl-istess mod, l-industriji kollha f'Għawdex irreġistraw żiediet fl-impjieg matul l-2017. L-akbar żiediet ġew irreġistrati fl-attivitajiet ekonomiċi relatati ma' attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi. Żiediet oħrajn kienu rreġistrati fl-oqsma amministrattivi u servizzi ta' informazzjoni li juru rati ta' tkabbir ta' kważi 30% u 25% rispettivament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.